Ġa Joseph Muscat analizza l-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Rapport li biex inkiteb il-Kummissjoni Ewropea tkellmet mal-Gvern. Lill-Ewropej minn wara dar kulħadd dan il-Gvern qalilhom tgħaddi l-elezzjoni u jekk nerġgħu jkun hemm aħna jerġa' jkun hemm Gonzi PN nerġgħu nollu l-kontijiet tad-dawl. Dak illi kixfitilhom għawarhom il-Kummissjoni Ewropea. U din għalija hija rivelazzjoni importantissima għax il-Kummissjoni Ewropea tkellmet mal-Gvern. Din għal Joseph Muscat hija l-istess logħba li Gonzi PN lab qabel elezzjoni tal-2008. Fl-elezzjoni tal-2008 li ġie ftit wara budget, fil-budget kienu qalu il-kontijiet maħniex ħanolluhom għax dik hija il-kuxjenza soċjali tagħna. Il-mera tal-kuxjenza soċjali ta' dan il-Gvern. Għaddit l-elezzjoni u l-ewwel ħaġa li ġrat ollew il-kontijiet tad-dawl. U hekk ħajerġgħu jagħmlu. Dan il-Gvern għażel power station li taħdem bl-ar fuel possibbli u issa jgħid li se jmur għal gass. Wiegħed il-wind farms u issa stembaħ biex minflok immorru għal pannelli fotovoltaiċi. Joseph Muscat qal li Laurence Gonzi ħalar deċiżjonijiet fil-qasam tal-enerġija u issa tinħallsu għalihom aħna bħala poplu. Joseph Muscat qal li Gonzi PN ma ċandu kredibilità ta' xejn fil-qasam tal-enerġija. Al kontrarju l-politika tal-Partit Laburista hija differenti. Din il-politika hija bbażata fuq policy ċara dwar l-enerġija li tifrex l-għażliet ta' pajjiżna minn fuel konvenzjonali għal qalba fuq il-gass. Policy tal-enerġija għal Joseph Muscat li hija tajba saħħitna għall-ambjent u għall-butna. Policy tal-enerġija tal-Partit Laburista li tinvesti f'enerġija rinnovabbli, enerġija alternattiva. Mela le inkomplu ninvestu, nħajru aktar familji jinvestu fil-pannelli fotovoltaiċi. Imma l-pannelli jagħmlu ferm iktar sens u ħajkunu jagħmlu ferm iktar sens għal fatt li se nkunu qegħdin innaqsu il-kontijiet tad-dawl. Joseph Muscat tkellem dwar it-tmexxija ta' Laurence Gonzi u d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li għalanijiet politiċi tiegħu ħalla l-budget sal-aħħar żmien possibbli. Laurence Gonzi qal li l-vot fuq il-budget se jkun vot ta' fiduċja fil-Gvern tiegħu u l-Prim Ministru issa ma jistax jiddependi mingħand l-Oppożizzjoni vot ta' fiduċja. Minflok dat-taħwit ta' Gvern ħankunu qegħdin nippreżentaw ruħna bħala dak il-partit, dak il-moviment bi prioritajiet tajba li jaf li kapaċi imexxi lil pajjiżna bl-aħjar prioritajiet, management sod u tajjeb kif jippretendu kif jisħoqilhom il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin, taħlita ta' nies ta' esperjenza u nies ġodda, nies minn kull qasam tal-ħajja li jinsabu pond wieħed ħaġa waħda maqudin biex iwasslu għal futur li għaqadna.